Jekk nixtieq qabel xejn nirringrazzja ħafna lil dak il-grupp żgħir li niltaqgħu darba fix-xahar, grupp żgħir ta' Romol taw darba fix-xahar biex nippruvaw nirriflettu u naħsbu ftit u naraw kif nistgħu ngħinu lil min tilef parti mill-koppja, ir-raġel jew il-mara. Jiena naħseb m'għandix esperjenza għax għażilt jien li nkun waħdej bħalna l-qasisejn. Imma naħseb li hija esperjenza diffiċli ħafna għalikom. Esperjenza jibsa u ta' min forsi ma ngħidx bdiet tfiq għax ma tfiqqat imma ta' min ilha il-ferita u allura qisu dak li jkun dara jgħix bija dan il-vojt u ta' min għadha friska, ta' min tkun friska ħafna. U allura tweġġa u toħroġ id-dem. Kif tafu intom meta fil-ktib tal-Ġenesi Alla jirrakkonta l-ktib tal-Ġenesi l-ħolqien, Alla jraqqat lill-Adam u jieħu minnu l-kustilja u minna jagħmel lil-leva. U Adam meta jqom jgħid din hija laħam minn laħmi, din hija Adam minn Admi. Ekk allura bir-raġun li tħossu l-vojt għax dik hija Adam minn Admek, dak huwa laħam minn laħmek. U bir-raġun tħoss in-nuqqas il-vojt. Però aħna ġbarna hawnhekk illejla mhux biss biex nerġgħu nfakru niftakru fl-eżis tagħna li għaddew minn din il-ħajja l-oħra, ikun ftejt wisq jekk ma nħallux lil mulej idewwina, lil mulej jisalvana. Aħna qegħdin hawn biex inħallu lil Alla jisalvana, nħallu l-kelma tiegħu tgħinna nilqgħu dan il-vojt, tgħinna nagħmlu paċi miegħu ma' dan il-vojt, tgħinna niksbu enerġija u saħħa anki mingħand l-istess raġel jew mara illi ħallewna li qegħdin ħdejh għax ċerti illi għalkemm mhumiex iktar preżenti imma għadhom jeżistu imma huma ħajjin. Il-Vanġelu tal-lum ħaġa tal-għaġeb ma żilnieħx aħna u l-Vanġelu li tippreżenta l-Knisja jippreżenta l-laqgħa tagħna mal-mulej bħala ġrajja traumatika, bħala ġrajja li tixxukjana u jsemmi Ġesu fil-Vanġelu dak li ġara lin-nies fi żmien Noè, ħasda. Dak li ġara lilek, ħasda kbira. Ma stennewiex dak li ġara fi żmien Lot, ħasda. U Ġesu jkompli jgħid fil-itnejn fis-sodda u fil-wieħed fis-sodda. Jew waħda fis-sodda. Fil-itnejn jaħdmu fl-imkien u fil-wieħed jaħdem u fil-waħda taħdem. Dan xi fisser? Dan ifisser li l-ewwel qabel kollox aħna rridu naċċettaw id-dwejjaq li l-vojt iġejb. Ma neħdux bi kbira li jiġu momenti ibsa f'ħajjitna. Qiegħed jgħidulna Ġesu. Ma nirrabjawx ma' nfusna illi forsi għadna ma drajniex. Irridu naċċettaw li jibes tal-ħajja ta' armel, tal-ħajja ta' armla. Irridu naċċettaw. Imma ma rridux nieqfu hemm, imma hemm bżonn li naċċettaw. X'jekk ma naċċettawx nibqgħu waħlin hemmhekk. Jekk ma naċċettawx nibqgħu waħlejn nibku lilu jew lila. U żgur lila u laqasej l-raġel tagħna u lanqas il-mara tagħna ma jridu li aħna neħlu hemm. Żgur. Imma jriduna inħarsu l-qudiem, nimxu l-qudiem, għax iħobbuna, għax iħobbukom. Imma biex nagħmlu dan irridu naċċettaw. Naċċettaw it-telfa. Iwa, hija telfa. Naċċettaw il-vojt. Iwa, huwa vojt. Issa xejdilna Ġesu.
Ġesu ikellimna permezz tal-ħajja tagħna stess, il-ħajja tagħkom stess, ħarsu ftit lura. Forsi hawn minnkom min ilu armel jew armla. Dak li għamiltu bid-batija, imma li għamiltu li jgħixtu bid-batija, imma jgħixtuh it-tfal li rabbejtu, id-diffikultajiet li superajtu, komplejtu tajxu l-familja, komplejtu mal-ħajja, b'ħafna tbatija, imma għamiltuh mhux weħedna bil-qawwa tiegħu, anzi jiena nimmaġina li fil-mument tat-telfa l-ewwel ħaġa li tiġik f'moħħok tgħid issa x'se nagħmel, issa kif se nkompli, issa kif jista' jkun. U bil-mod il-mulej jibda jurik li qiegħed hemm li hu preżenti. U jibda joħroġ minnek kwalitajiet, kapaċitajiet li inti qabel qatt ma immaġinajt li għandek. U l-mulej mhux biss ikompli jgħinek imma jagħtik il-qawwa biex tgħin il-ħaddieħor. Biex tkompli mal-familja, biex tagħmel kuraġġ lill-oħrajn, biex tagħti l-għajnuna lill-oħrajn. Kapaċitajiet li kieku ma kontx tiskoprihom. Forsi aħjar ma skoprejtuhom xu hekk għax in-nuqqas tal-persuna inħossuh. Imma skoprejthom. Meta ġara n-nuqqas skoprejthom. Dawn il-kapaċitajiet ħaddimthom. Imma mhux biss. Il-mulej il-lejla qiegħed jistedinna biex nindunaw illi mad-disgrazzi kollha li ġrawlna f'ħajjitna tagħna ħafna grazzi u tagħna grazzja partikolari tafu li minnej. Ħanidilkom li minnej. U li nistedinkom tkomplu taħdmu fuqha biex qed ngħidilkom jien din jgħidilna l-mulej. Intom żgur li f'ħajjitkom ħabbejtu ħafna. U bħalissa f'ħajjitkom qed tħobbu ħafna. U intom tafu il-kol kemm aħna nafu illi parti importanti mill-imħabba li tagħti. Li titlaq. Li ma żżommx għalejk. Li ma tkunx proprjetarju imma li dak li għandek tgħaddih il-ħaddieħor. U din hija tagħlima kbira li intom mhux biss għextu ma' żwieġkom, ma' martkom, ma' raġel tagħkom u mhux biss satkom tgħixu, imma se tkomplu tgħixu. U minn meta ġie nieqes ir-raġel jew ġiet nieqsa l-mara, din il-ġenerożità, din l-imħabba, din il-qalb iċċartet u nfetħet iktar. Ħanidilkom għaliex. Għax aħna fil-ħajja illum jew għada kollha kemm aħna niġu mitlubejn nagħtu l-eżes oġġett, l-eżes persuna, l-eżes esperjenza li għandna. Niġu mitlubejn natuha. L-estremità tal-imħabba. Biżejjed inħarsu lejn diversi ġrajiet tal-iskrittura mqazza. Saħansitra l-missier li jagħti lill-ibnu fuq is-salib. Abraham imsejjaħ li jagħti lill-ibnu Iżak. Imma meta jiġri hekk, għalkemm aħna nkunu qegħdin inħossu id-batija u l-pejs tal-għotja, il-mulej assigurana li jroddilna bil-mija fil-wieħed ta' dak li aħna nagħtu. Għalfejn qiegħed ngħidilkom dan. Biex kemm jista' jkun fil-ħajja tagħna ta' kuljum nippruvaw ngħixu l-attitudni tal-ġenerożità, tal-għotja, tal-imħabba. Meta nagħmlu hekk, ninsew jew aħjar ma niffukawx iżejjed fuq dak li tlifna, fuq dak li naqasna. Għaliex? Għax inkunu ffukati fuq dak li ħaddieħor għandu bżonn u fuq dak li aħna nistgħu nagħtu u ngħinu u nħobbu lil ħaddieħor.
ma ninsewx li fl-aħħar mill-aħħar l-imħabba nisranija imibnija fuq dan, imibnija fuq l-għotja, fuq il-ġenerożità, fuq li nkunu hemm mal ħaddieħor. Jekk int tkun hemm mal ħaddieħor se tħossu inqas in-nuqqas ta' dik il-parti li tlift. Din hija tagħlima importanti li jagħtina l-Vanġelu. U hija skill prattika li tista' tgħinna nikkopjaw mad-diffikultà tat-telfa. L-aħħar kelma. Noqogħdu attenti b'mod speċjali għal dawk li t-telfa għadha friska. Noqogħdu attenti għal 3 sentimenti li nħossu kontinwament. Sense of loss, sense of guilt, sense of anger. Is-sens tat-telfa, is-sens tal-ħtija u rabja. Dawn it-tlieta inħossuhom waħda wara l-oħra, xi drabi flimkien, xi drabi waħda qabel l-oħra. Ikunu hemm għax jagħmlu parti essenzjali u importanti minn dak li ngħidulu bereavement. Meta xi ħaġa li għalina kienet għażiża, issa m'għadix iktar fidejna. Is-sens tat-telfa, is-sens tal-ħtija u s-sens tar-rabja. Għodu attenti għal tan-nofs, għas-sens tal-ħtija b'mod speċjali. Għodu attenti għax ma jkunx ġej minn Alla, qatt ma jkun ġej minn Alla. Is-sens tal-ħtija. Aħna meta nitilfu xi ħaġa, is-sens of loss, jiġrilna mill-ewwel li nħossuna ħatja. Nġibilkom eżempju sempliċi u ħatifmuni. Jekk ħabiba kellha tċempillek fid-9, daqt id-9 u kwart ma ċemplitx, 9 u nofs ma ċemplitx. Sa dak il-ħin tgħidġratilha xi ħaġa. X'intgħaddi sija sagħtejn u ma ċemplitx, ma tibqax tgħidġratilha xi ħaġa, tibda tgħid imma tgħid ħadet għalija b'xi ħaġa, imma tgħid jien qedtilha xi ħaġa u weġġajtha, sense of guilt. Nibda nħossni ħati. U dik forsi miskina sempliċement tkun insiet. Tkun insiet. Meta nitilfu xi ħaġa, persuna żgħiża, faċli nħossu s-sens taħtija. Mhux veru dak is-sens taħtija, mhux veru. Mhux veru, tagħtux kasu. Tagħtux kasu. Għax anki jekk kien hemm xi ħtija, Alla jaħfrilna u mhux biss. Il-persuna li ħabbejna u li tħobbna anki jekk inqastija, jekk qiegħda ma' Alla ma tistax ma tħobbniex, ma tistax ma taħfrilniex. Jew nitolbu lil Mulej biex jagħtina għajnuna mal-ġrajja diffiċli li ġrat fl-istorja tagħna, jew nitolbuh jagħtina l-għajnuna li għandna bżonn biex inkomplu ngħixu din il-ħajja b'serenità li tiġi mill-imħabba, mill-attenzjoni li aħna jista' jkollna lejn l-oħrajn.